Iżemmilkom jiena Karl Kembrin il-qakom għal edizzjoni oħra ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Pen Malta mal-awturi ta' żmienna. Illum għandna awtur imwieled is-Serbja li mexxa għal Malta mal-ġenituri tiegħu fil-bidu tad-disajnijiet u li ddebutta bħala awtur għal żmien 10 snin ilu, b'rumanz bl-Ingliż ibbażat f'Malta, ħafna minnu bbażat f'Malta. Mexxa għal ġeneri oħra u forom oħra ta' espressjoni fosthom il-comics u l-films. U wkoll kien ġurnalist u kittib ta' rivisti kritiċi tal-kodba tal-arti u tal-kultura. Teo Reljic, merħba u grazzi ħafna tal-li aċċettajt l-istedina. Grazzi tal-istedina, Karl. Teo, jiena ninsab Nairobi l-Kenja fejn ngħixu nqatta ħafna mill-ħin tiegħi. Inti fejn tinsab bħalissa? Bħalissa qed fuq il-post tax-xogħol, il-Pembroke, jgħid fl-uffiċċju tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb fejn naħdem bħala marketing manager. U jgħat fuq il-break biex nkellmek. Grazzi, sraqnilek il-break, nittama li ma morrux over, għalli ma nġibukx fil-inkwit mal-manager. Inti, issa jgħat fil-Konsil Nazzjonali tal-Ktieb kellek, però inti nifsek, inti kittib, inti awtur, inti koll kont kritiku, innaftit ma naraw il-reviews tijak tal-letteratura, pero għal ħafna snin ktibt. Pero inti, Teo, l-awtur, il-kittib kreativ, kif tikteb? Għandek xi ritwal? Għandi ritwal, fil-fatt nibbaża ruħi ħafna fuq ritwali, appuntu ħabba l-fatt li ħafna kittiba oħra, sfortunatament, jew mhux sfortunatament, jiddependi, għandi xogħol full time, ġifieri il-ftit ħin li jibqa' li għall-kitba nkun irid nasru sew. L-ewwel ħaġa li nagħmel fil-fatt filgħodu huwa li nikteb, inqum filgħodu kmieni u nikteb. U dik il-kitba tkun automatic writing ħafna bħalma jgħidu. Naqbad in-notebook u nikteb dak li jiġi. Ħafna drabi mhux ovvjament, imma tieħu xeħta pjuttost surreali. U ħafna minn dak li nikteb dawk il-momenti ma nużax, ma nerġax nużax, qasbis nerġa' nħares lejh maġġor parti tal-ħin. Imma insibu li huwa importanti għax il-kitba bħal muskolu inkollu teżerċitah ħabba inkella is-subconscious ma jtikx l-images li għandek bżonn. Dal-aħħar ukoll peress li bħalma semmejt tajjeb inti qed naħdem ħafna fuq il-films, ħafna minn ħin tiegħi nqattaw nikteb outlines, ideat tal-istejjer, outlines tal-istejjer. U tista' tgħaddi sena sentej fej laqas biss nikteb biċċa ta' script jew ta' manuskritt li huwa direttament draft. Inħobb ħafna nippjana minn qabel, inħobb ħafna noħloq l-istejjer. M'għandix dil-resistenza għall-outlines li forsi għandhom ħafna kittieba, għax għalija l-outline apparti li dik ċertu sigurtà, ċertezza li għandek xi ħaġa. Għalija huwa sempliċement ukoll fażi tal-istorja fej huwa literalment storytelling, ġifieri inti qed tirrakkonta l-istorja x'jiġri, ġara dej x'jiġri, what happens next. Ġifieri it's like isek qed tirrakkonta storja by the campfire. Għax fl-outline għandek dawk il-beats bażiċi. Jekk ma tolqothomx naħseb hemmhekk minn l-ewwel tinduna li xi ħaġa li m'hemmx ħaġa li mhux sejra sew fl-istorja. Jiġifieri ħafna mill-ħin tiegħi nqattaw nagħmel hekk u ovvjament imbagħad isu l-automatic writing huwa bilanċ huwa totalment differenti. Hemmhekk I go wild. M'hemmx regoli. Imma r-regoli huwa ir-regola tal-ħin u tal-regolarità tal-kitba nifisha. U diet tagħmilha kull filgħodu kmieni din tal-automatic writing u kemm tqatta' ħin fuqha, more or less. Jiddependi kemm inqum kmieni u kemm jibqa' li ħin qabel ma kolli mmur naqbad tal-linja xogħol. On a good day it's 1 hour, on a less good day it would be half an hour. Traġek. U Teo, inti l-ewwel ktieb tiegħek ħareġ 10 snin ilu fl-2014. Kien huwa romanz għandu element tal-fantastiku bl-Ingliż ppubblikat mill-Merlin li jitratta dwar din il-familja li tkun fuq holiday f'Malta u f'mument minnhom l-om taqa' f'koma. Xi ħaġa li
inti u l-familja tiegħek għaddejtu minna meta ummuk Jasmina Ekku. daħlet f'koma li tawlet is-snin ukoll. Kemm kien hemm minnek inti Teo fin-narratur tifel ta' din il-ġrajja, il-narratur William li joħodna tul din il-ġrajja u għandu l-ġrajja parallela fil-fantastiku. Kemm hemm minnek Teo mill-ħajja li ġarrabt inti stess? Ovvjament hemm ħafna minni għal-raġunijiet li għadha kif semmejt, dan huwa romanz bbażat fuq ovvjament avvenimenti li ġraw li ġraw il-familti u mingħajr ma trid il-narratur jibqa' jirrefletti sa ċertu punt dak li għaddejt minnu jiena. Id-differenza, mhux id-differenza, ma speċi il-contrivance estetika tar-romanz huwa li jaqbad elementi autobiografiċi li ġraw ħafna qabel mill-ġraja tal-koma, mill-traġedja ċentrali. Ġifieri jiena wkoll permezz tan-narratur mort lura fi żmien meta ġejna Malta l-ewwel darba. U ċertu impressjonijiet tal-pajjiż, ċertu elementi emozjonali ta' kif tadatta għal pajjiż ġdid, ċertu sens ta' dislocation, fragmentation, etc. Mbagħad dak abbinajtu ma' traġedja li ġrat, ovvjament meta kont nikteb l-ewwel draft kienet tiġri in real time prattikament. Ġifieri, ovvjament hemm ħafna minni imma il-fatt illi abbinajt dawn żewġ affarijiet huma dik hija wkoll għażla narrativa, għażla estetika jidilha li trid. Ġifieri hemm ċertu deliberation fiha l-ħaġa, deliberate decision making li tidħol fiha. Dan in-narratur William huwa l-ewwel tifel, ġifieri qed naraw hemm diġà deċiżjoni tiegħek li n-narratur ħajatina il-point of view ta' tifel għaddej minn tfulija, però għandu ħsibijiet kważi li għaddejjin minn dik il-lenti le ta' tifel f'ċertu sens bla filter li jgħid dak li jħoss minn il-filter tal-adulti. U titratta parti kbira mit-tema li qed titratta hemmhekk huwa l-imħabba ta' dan it-tifel lejn ommu. X'kien li għanqlek tidħol f'dan is-suġġett? Istorja nifisha ovvjament titlobek li ma tistax taħrab minnha. Ovvjament huwa parti wkoll minn dak li konna nitkellmu fuq qabel, ġifieri l-avvenimenti li saru kif saru. U il-fatt illi fil-ktieb innifsu l-istejjer li tirrakkonta ommu isiru parti ewlenija ta' kif dan it-tifel qed jipproċessa t-traġedja, mhux ġast it-traġedja imma wkoll l-istorja tal-familja kif tidħol b'mod indirett u l-esperjenza ta' Malta. Ġifieri l-vuċi ta' ommu tibqa' xi ħaġa li tibqa' persistenti avolja jiġri dak li jiġri u l-istejjer huma l-mod kif hu jagganċa ma' dawn il-memorji ta' ommu u iżomma ħajja. Ġifieri din għalija kienet importanti ħafna li toħroġ fir-romanz. U l-vuċi tal-persuna assenti hija xi ħaġa li kif diġà għedtilna kont inti stess għaddej minnha, le? Kienet dik forsi l-immaġni li esaspiratek u li kellek forsi anke bżonn tipproċessa waqt li kont għaddej minnha? Iva, ekku, għax ovvjament meta hija f'sitwazzjoni bħalma konna aħna li hija koma hija xi ħaġa stramba għax qisu Schrodinger's cat le bej ħajja u mewt u qisna ma tantx għandna lingwaġġ għaliha. Hemm hemm il-funeral, hemm ir-ritwali kollha assoċjati miegħu. Imma f'dal każ kien qisu limbo state. U għana li kidrit il-ktieb għenni ħafna, il-proċess tal-ktieb għenni ħafna. Kien hemm moment fej kontet naħseb daxa ġi darba ħajspiċċa dal-proċess, ġi darba ħanispiċċa nikbu dal-ktieb, u mbagħad x'jiġri, x'se jkolli. Ġifieri kien li moment ta' biża' kienet vera biża' qawwija, moment ta' biża' qawwija biex Dark Night of the Soul. Ġifieri serva għal dal-iskop.
dakin l-ewwel xogħol tiegħek, jiġifieri ċertament il-kitba u l-lenti artistika tiegħek kienet hemm diġà minn qabel, però kellek bżonn xi ħaġa daqstant drammatika biex tippuxjak toħroġ l-ewwel romanz sostanzjali tiegħu hija romanz qasir bażikament, li però kien l-ewwel xogħol li ppubblikajt f'ismek. I mean, hija kwistjoni ta' l-affarijiet ikkonċidaw flimkien, mod forsi mhux daqshekk feliċi, imma ukoll naħseb kien żmien fej kont qed nirranka mhux ħażin biex nipprepara xi ħaġa sostanzjali. Kont diġà bdejt indiskuti ma' Chris Grubetta, il-publisher, il-head of publishing tal-Merlin, li nippubblikaw xi ħaġa u ġa bdejt nidraftja xi ftit ideat. Imma meta jiġrilek xi ħaġa hekk, ovvjament emozjonalment jieħdu preċedenza l-affarijiet, ġifieri anke l-fatt li huwa xorta dak l-element fantastiku fih. Imma ovvjament meta għandek u jien dejjem ngħidha dik li it's very much a first novel. Fis-sens hemm element dik il-ħaġa tan-narratur żgħir, tifel żgħir, qed tipproċessa traumi tiegħek, l-element ta' familja, eċetera. Da kollu biex ix-xogħol jiġi strutturat b'mod konkret. Jiġifieri mhux ngħid forsi li hemm bżonn ta' traġedja biex toħroġ xi ħaġa, imma ovvjament itik dak il-focus li forsi jgħinek biex tippuxja x-xogħol u tieħdu fejn għandu bżonn jemur. U din l-istorja sseħħ f'Malta li inti ukoll minsuġa ma' storja parallela fantastika, però inti għandek esperjenza partikolari ħafna ta' Malta. Ġejt f'Malta wara li kont twelid Belgrad, ġejt mal-ġenituri tiegħek u ħutek f'Malta fid-disajnijiet bħala refuġjati jekk minn iżbaljat ukoll kien żmien ta' turbolenzi kbar fir-reġjun minn fejn tlaqtu. X'kienu l-esperjenzi formattivi tiegħek ta' Malta bħala tifel dak iż-żmien? L-ewwel bħala ex-impjegat tal-UNHCR ikolli nikkorreġik fuq terminoloġija. Refuġjati ma konniex teknikament, anke ħabba l-fatt li is-Serbja fejn iġu aħna kienu naħsibu unanimament aċċettati issa l-aggressuri f'dak il-konflitt, ġifieri konna immigranti żgur imma teknikament ma konniex refuġjati. Ovvjament ġejna Malta indirettament ukoll ħabba l-gwerra, imma hemmhekk ovvjament mhux ħabba raġunijiet ta' iktar raġunijiet loġistiċi, ekonomiċi, eċetera. L-ewwel impressjoni ta' Malta jekk dik hija l-mistoqsija, bħal William fil-ktieb u naħseb xi ħaġa li xtaqt noħroġ ukoll hija speċi l-intensità meta tidħol ġo post li huwa prattikament alien għalik meta diġà tkun għadek żgħir. Inti kemm kellek żmien meta ġejtu? Kelli 7 snin, 7 snin, okej, ġifieri tista' tiftakar, però kollox għadu. Eżatt. Min jispjega ħilek ukoll. Eżatt. U par fir-romanz, element autobiografiku ieħor huwa li fil-fatt l-ewwel post li morna ngħixu ħażabbar li bħala esperjenza Maltija, ovvjament, ma nasibx li tkun iktar Maltija minn hekk sa ċertu punt, raħal tradizzjonali ħafna, antik ħafna, speċjalment dak iż-żmien l-iktar u iktar. U fir-romanz, xtaqt li toħroġ din ċertu intensità ta' kuluri, tal-ġebla, tal-arkitettura, tal-postijiet, tal-villaġġ innifsa, tal-knisja, li forsi ma ħarġet xi ftit imma mhux daqshekk huwa l-fatt li jiena bżajt ħafna nidħol ġo knejjes. Għalija kienu esperjenza overwhelming ħafna, kien hemm overload għalija meta kont żgħir. Kont qisni Damien f'The Omen, niġbed lura speċi. X'kien ibeżżak? Just il-barokk, il-barokk innifsu, in-natura barokka ta' kollox li peċi ħafna nies jieħduha for granted, anke jien issa nieħduha for granted, imma hija intensa ħafna, hija overload, anke l-kurċifiss. Kienet overwhelming, ġifieri. U l-imagery. L-inċens, anke insomma the smells u
U daw rajtom iżjed qawwija f'Malta milli fis-Serbja jew anke fis-Serbja kont ħossa Serbia għatma konna mmurru l-Knisja, ġifiri. kellkomx dik l-exposure. L-iktar niftakar, għandi memorja ċara ħafna ta' il-film fuq Ġesu ta' Zeffirelli fuq il-television Serbia ma Jesus Nazareth ekku. Imma anke hemmhekk kont imbezza ġifieri. Kien imbezza rajtu bħala film tal-orrur li huwa ċertu punt ġifieri. Bħala fan tal-horror issa l-element kattoliku huwa qawwi ħafna filmmakers tal-horror li jiġu minn sfond kattoliku jużaw bħala żvok għal dat tematiċi. Ġifieri ħassejt għax inti kont ġej minn kontest fejn referenzi kulturali u jekk irridu nsejħulhom hekk reliġjużi kienu il-Marxizmu, soċjaliżmu u l-knejjes ma kienux xi reference point assolutament, anzi. Le, I mean, dejjem kienu anke fejn huma issa dejjem fil-periferija tal-villaġġ tal-Irħula u tal-bliet, ġifieri ssibhom m'hemmx dak is-sens ta' pjazza bi knisja, ġifieri mhix għasek tkun trid speċi ma tivvjaġġa biex tilħaqhom. Ovvjament hemm monasteri kbar, ma hemm differenza estetika bejn ovvjament knejjes Kattoliċi u knejjes Ortodossi, ġifieri tidħol dik ukoll. Żgur mbagħad tidħol iktar fil huma pjuttost iktar mudlama u iktar nimmaġina tal-biża' għal xi tifel bħali li kienet jikber dak iż-żmien. Imma inqas forsi daqsxejn iktar minimalisti ħanejdu hekk ċertu punt. U kif kienet l-esperjenza tiegħek intu tikber f'Malta? Ġifieri kien eventwalment faċli għalik li ġifieri il-knejjes apparti u l-orrur li ġabulek magħhom. Irnexxielek tagħmel ħbieb, irnexxielek tifhem x'inhi din il-gżira, kif taħseb, kif jaħsbu dawn in-nies, kif iġibu ruhom, jew kellek bżonn ħafna żmien? Naħseb aħna speċifikament bħala familja naħseb għamilna sforz biex nintegraw biex nusatek il-kelma ġej contentious. Iktar milli forsi familji oħrajn li jiġu minn kuntest kemm is-Serbja kemm minn pajjiżi oħra. Jiġifieri l-angst li kelli li nikber ma naħsibx li kien daqshekk differenti minn l-angst ta' kwalunkwe teenager jew young adult. Il-problemi kienu jiġu mbagħad mill-aspetti burokratiċi, eċċetera, ġifieri li huma parti tal-fatt li tikber bħala immigrant. Imma bħala soċjalment ma ngħidx li kelli xi problemi kbar. Ħbieb għamilt, ġifieri, u qatt ma ħassejt li dik kienet il-problema. Il-problema dejjem kienet li kellek ċertu limiti ekonomiċi, eċċetera, binati mal-fatt li ma' elementi burokratiċi tal-ħajja tal-immigrant. U by the way, kondoljanzi minn qalbi għal-mewta Missirek Zvezdan li ħallina ftit ta' xhur ilu f'Diċembru li għadda. Rajna ħafna kitbiet għax inti ġej minn familja ta' artisti, ommok kienet ħajjata involuta fil-teatru, ħafna artisti jafuha, u Missirek ma nafx m'għamilx, ġifieri fotografu, designer, publikatur, ħabib ta' ħafna nies, inkluż tiegħi konna naħdmu flimkien, il-Malta Today. Kif kienet it-tfulija tiegħek f'din id-dar artistika bħal tagħkom? Taħseb li dak li għandek illum xrobtu minnhom b'xi mod, kif x'ħadd li żjed minn għand ommok Missirek? Ma t-tfulija kienet, ekonomikament prekarja ħafna. Di forsi speċi nejda mux not to be facetious, imma forsi anka biex neħi ċertu element ta' romantiċizmu abbinat ma' dil-idea. Jew forsi di t-tejn il-romantiċizmu jiddependi minn intu u xinu ma' prioritajiet tiegħek. Il-fattu li ommi missieri, again, hija storja ta' immigranti li jaħdmu ħafna biex
biex jintegraw fis-soċjetà, biex jassiguraw li t-tfal tagħhom għandhom ikollhom ħajja fejn jistgħu jkomplu jgħixu b'mod komdu kemm jista' jkun. Imma xorta b'xi mod it-tnejn li huma dejjem provaw jabbinaw il-background kreattiv tagħhom ma' xogħolhom. Missieri qabel ma kien fotografu bħalma taf sew inti għamel il-graphic design li ovvjament jiġi mbagħad mill-background tiegħu anke bħala printer u bħala prattikant tal-printing. U ommi bħala ħajjata forsi kellha kien hemm min-naħa tagħha kien hemm iktar dak l-element ta' entrepreneurial ħanajdu hekk. Għax bħala ħajjata issib il-klijenti b'mod iktar dirett. Li naħseb jiena I'd like to think li xrobt minn dan il-kuntest speċi ta' bilanċ bejn tnejn sa ċertu punt għax minn ommi anke meta ħdimt bħala freelancer iftakart ħafna mill-work ethic tagħha u kif kienet taħdem u kif kienet trawwem il-craft tagħha. Ma missieri forsi ċertu sens ta' esperimentazzjoni, ċertu taħriġ fuq movimenti artistiċi, fuq kif għandek speċi anke semmejt ir-rutina qabel, imma huwa importanti ħafna li xkultant tbiddel ir-rutina biex ma tistaġnax, eċetera. U hemm sens ta' mhux ġast inkoraġġiment, imma wkoll sens ta' kritika li trawmu fija, fis-sens mhux kollox jgħaddi. Mhux da tip ta' ġenituri jgħidu lek bravo kemm taf tpenġi, speċi. Qabel kont nipprova npenġi wkoll, ġifieri kien. Le, dak għandek il-proporzjonijiet mhux tajbin hemmhekk ta' ġibda titagħmel il-skeleton u minn hemmhekk ukoll u ħadd l-idea tal-arti bħala xogħol, bħala prattika li tirrikjedi dixxilpina u focus, u arti bħala xi ħaġa li għandek tieħu bis-serjetà. Imma wkoll il-kundizzjoni ekonomika fejn konna tfakrek għaliex ħafna artisti jiġu minn sfond pjuttost privileġġjat għax biex tipprattika b'mod konsistenti l-arti tiegħek biex tlaħaq ċertu standard hija diffiċli ħafna. Loġistikament, ġifieri dik ukoll dejjem baqgħet f'moħħi. Interessanti il-punt li semmejt tas-sens kritiku li narawh jien u kemm il-darba diskutejnih fuq dan il-podcast in-nuqqas ta' kritika fil-letteratura, fil-arti, kritika esterni li jkollok nies li jagħtuk review, feedback, review pubblika li jekk hemm bżonn tkissirlek dak li taħseb li bnejt inkluż fuq regolamenti biex għandek tajjeb u x'ma neqsin ħafna minnha Malta din tħossha. Iva, però jiena għandi perspettiva daqsxejn forsi anke bħal-fatt li niġi minn ġurnaliżmu bħalma taf inti, jiena nixtieq forsi ndaħħal elementi ieħor fid-diskussjoni fuq din. Għax hemm ħafna naħseb ġieli nitkellmu daqsxejn fl-astrat fuqha jew nabbinaw ma' ċertu clichés kulturali ta' xini Malta u xini Maltin. Per eżempju, dik l-idea li ma tistax tikkritika x'Malta żgħira u kulħadd jaf il-kulħadd. Din hija problema soċjali, ġifieri sta għalik li jekk vera tkun kritiku tista' minnha. Il-problema hija iktar konkreta għalija għax hija again abbinata ma' affarijiet prattiċi. Jekk il-gazzetti u l-ġurnali mhux se jorqu spazju għall-kritika u mhux se jħallsu n-nies biex jikbu dan reviews, din mhix se ssir. Għax tista' jkollok kemm trid inizjattivi volontari, imma ovvjament dawn mhumiex sostenibbli in the long term. Ġifieri jien nieħu daqsxejn perspettiva materjalista fuq din ħaġa, għax naħseb hija importanti u ma tistax taħrab minnha. Jekk m'hemm spazju għal kritiċi. Taħseb il-problema li m'hemmx biżżejjed spazju jew u m'hemmx nies li qegħdin jiġu m'hemmx investiment li jitħallsu nies biex jagħmlu dan it-tip ta' xogħol iktar milli nuqqas ta'
ta' willingness li wieħed jagħmel anki l-edewa x'faħar mill-aħħar dik il-kritika li nisimgħu ta' spiss li tikteb x'tikteb hawn ħadd tagħmel l-edewa jekk ħad tikteb il-verità. Naħseb dik ħad eżisti dejjem u ħassib nies li jiddeċidu li ma jkunux kritiċi ħabba fek. Imma dawk għalija mhumiex kritiċi, fis-sens mhumiex persuni magħmulin biex ikunu kritiċi. Jekk tkun kritiku vera mela mhux isir problema biha dik, imma ovvjament xaħat li jaf jikteb li jinvesti il-ħin tiegħu u l-ħiliet tiegħu fuq din. Naturalment jistenna li jitħallas ta' dan ukoll. Jew għall-inqas li jkun hemm pjattaforma konkreta biex dan isir b'mod konsistenti. Ġifieri ir-realtà hija din naħseb għax jiena ma tikkonvinċinix daqshekk li sempliċement hija kwistjoni ta' attitudni soċjali u jew biżgħat ta' għax aħna żaru hekk. Għax jekk tara Facebook hemm ħafna nies li pereżempju ma m'għandhomx problema jobsqu fuq in-nies u da. Jiġifieri jekk imbagħad hemm venue konkreta għal din ħaġa. Għax jiena nara minn nies pereżempju meta kelli il-paġna kulturali ta' Malta Today, ma tantx ktibt reviews sempliċement għal raġunijiet loġistiċi li pereżempju meta jekk m'hemmx ħin biżżejjed biex nikteb ir-review qabel ma mmorru to print, jiena ovvjament ħanimla b'affarijiet oħra. Meta pereżempju kien hemm kumpanija teatrali partikolari riedet il-reviews, jiena tilhom isma' għamlu show nhar l-erbgħa. U hekk għamlu u ktibtu r-review, ġifieri għax ovvjament kelli ħin biex niktibha. Ġifieri hemm element fid-diskussjoni fuq dan naħseb l-element konkret, l-element materjalista ma tantx qed jidħol, ma tantx qed jiffiċerja u nixtieq li forsi nibdew nikkonsidraw din ħaġa. Inti wkoll awtur ta' serje ta' comics bl-isem Mibdul li hija allegorija għal Malta. Mibdul hija gżira żgħira ħafna, mibnija żejjed, overdevelopment. Il-Ministru Robert Barron u n-nies mdawra miegħu jissejħu l-Captains of Industry, kollha kriminali, kollha mafjużi, dejjem jaraw kif se jibqgħu jibnu kull toqba, kull roqa. Din hija viżjoni too close to home, ġifieri. Imma dejjem da kollu qed isir għal ġid tal-pjaneta. Kemm kont irrabjat meta ktibta din is-serja? Pjuttost, dan kien pratikament kien verżjoni tiegħi ta' attiviżmu biex ngħidu hekk ukoll, ġifieri. Għax ħassejt li kelli bżonn ngħid xi ħaġa fuq din u li given li jiena kittieb u dan din hija prattika primarja tiegħi ħassejt qed tagħmel sens li nagħmilha through din il-pjattaforma. Il-trigger ta' dan kollu, trigger speċi the straw that broke the camel's back kienet l-announcement tal-Università Amerikana żonqor. U jiena kont għamilt sena ġabdejtniex biż-żonqor stess, ġifieri li kienet ġifieri close to home ħafna bħala idea. U insomma bdejt nibni l-istorja għabbażi ta' dan, of course, ovvjament għabbażi ta' influenzi oħra li huma ċari, jew mhux daqshekk ċari ma huma evidenti fil-comic, influenzi ta' ġeneru, influenzi ta' estetika, eċetera. Imma biex nirrispondi l-mistoqsija ewlenija kont irrabjat u xtaqt niċċenna li għaddi r-rabja b'mod l-iktar mod konkret u l-iktar mod speċi li jista' jtieni gost ukoll. U kien tista' tgħidilna ftit fuq il-proċess għax inti ktibt, inti l-kittib l-awtur, però ħdimt ukoll ma' Ines Kristina l-illustratriċi. Kif ħdimt magħha? Inti ktibt u mbagħad pinġiet jew kienet iktar simbiotika l-relazzjoni tagħkom? Ħdimna b'mod pjuttost konservattiv dal-comic fis-sens nikteb u jitpenġi. I mean, hija simili ħafna bħal meta tikteb film, script writer jikteb l-iskript u mbagħad
Il-differenza hija li f'comic l-artist li jew l-artista tieħu ħafna iktar, l-artista hija il-director, il-costume designer, il-set designer. U f'comic għandek, film għandek panel ta' size wieħed biss, f'comic għandek il-panels differenti. Ovvjament ma wkoll l-artista ta' kasin jiena dejjem inkoraġġejta biex tkun involuta fil-proċess kemm jista' jkun, ġifieri. Bħala storja dejjem xtaqet li nintiha l-iskript jiena, mbagħad hi kellha l-input fuq id-design ta' karattri. Jien intiha xi ftit ta' prompt, xi ftit ta' ideat, mbagħad kienet f'idea li kif tiddiżinja l-karattri u id-dinja. Ġifieri jiena intiha ċertu prompts ta' jien naf anke nies famużi jew ċelebritajiet li nara l-karattri xtieba, mbagħad jitadattom, pereżempju, affarijiet hekk. Imma ħdibna mod kien pjuttost diretta, jien nikteb u mbagħad tmenġi pratikament. U kif intlaqa il-Maltin jaqrawh il-komik? Intlaqa pjuttost tajjeb milli rajt, ovvjament kien xatt li jogħġbu iktar xatt li jogħġbu inqas, imma naħseb li l-kultura tal-comics f'Malta avolja tikber, anke pereżempju il-Comic-Con huwa avveniment pjuttost popolari. Forsi manka bħal-fatt li abbinat miegħu hemm sottokulturi oħra bħal gaming, anime, eċetera, cosplay. Naħseb għax mibdu kien esperiment ukoll, anke min-naħa tal-Merlin ħadu pjuttost riskju biex da kien ippubblikat ukoll monthly fi stil Amerikan, ġifieri 22-24 pages monthly, mhux volum wieħed bħalma forsi huwa aktar komuni fl-Ewropa. U naħseb mibdu li ħaġa pjuttost stramba, huwa hybrid pjuttost ġdid għal Malta. Fil-fatt xi nies mhux Maltin li qrawh apprezzawh ukoll għax fakkarhom ċertu comics Ewropej, pereżempju ċertu comics bħal Linkal ta' Jodorowsky u Moebius jew bħal Heavy Metal, il-Heavy Metal magazine, Metal Hurlant, il-Franċiż, għax huwa hemm dak l-element ta' surrealiżmu ta' satira, mhux direttament bħal daw il-comics pereżempju tal-franchises tal-Marvel li huma pjuttost mitoloġiċi bħala pjuttost strutturi pjuttost klassiċi ta' storytelling. Hemm dak l-element xi anarkiku. U naħseb ġie apprezzat anke għax hemm dak l-element ukoll. U hemm iktar comics maħsubin? Hemm xi xogħol ieħor li tkompli ma' Ines jew simili? Jiena dejjem miftuħ biex nagħmel comics, dejjem miftuħ ħafna biex nkompli naħdem ma' Ines. Da xogħol, jiena ovvjament ktibt u realizzajt il-comic bħala idea u bħala narrattiva, imma ix-xogħol li ħadet biex tagħmlu hija xi ħaġa impressjonanti ħafna. Ines bħalissa qiegħda Danimarka fejn studjat u mbagħad komplit hija bbażata hemm taħdem fl-animation, ġifieri taħdem ma' studio, ġifieri avanzat fil-karriera tagħha. Milux taqgħid magħha niżlet Malta għall-vakanzi tal-Eid. Ma dejjem miftuħ biex nkompli naħdem magħha. Bħalissa m'għandna xejn konkret, imma naħseb u nispera li dalwaqt se jkollna kollaborazzjoni ġdida flimkien. Tamaw. Inti adattajt ukoll scripts għal-film, scripts bbażati fuq romanzi, xogħlijiet letterari. L-ewwel net fuq quddiem net hemm ir-romanz tal-Ex Velaġera, Sri Preġaw Saru Velenużi li huwa feature film li inti ktibt. U mbagħad kellek oħrajn iqsar minn hekk ta' bażati fuq stejjer ta' Clara Zoppardi, Manuel Nifsut, Loren Vella. Xi rikjedi dan il-ġeneru ta' kitba li fejn inti qiegħed tieħu x-xogħol ta' xi ħadd ieħor qed tipproġettah fuq l-iskrin fil-frame ta' qudiemna u b'xi mod qed tagħmlu tiegħek. Jiġifieri kif tista' tkun lejali lejn il-kitba meta qed iddawwar ġo film? Dejjem jiddependi mix-xogħol innifsu. It's a case by case thing. Tissib fix-xogħol oriġinali dak li huwa
tajjeb għal-ċinema jew għal-short films. U minn hemmhekk tara x'inhu l-aħjar mod, x'inhu l-aħjar approach tista' tieħu. Fil-każ ta' Stipra Sauro Venusi, per eżempju, ovvjament għax huwa feature film, jiena il-director producer Martin Bonnici konna ilna naħdmu fuq, ġifieri kienet ħaġa li żvolġiet tul verżjonijiet differenti, funding schemes differenti, pjattaformi differenti, proposti sakemm il-landjajn għal dak li ħadem. F'dak il-każ kien element ta' dan huwa ktieb vast ħafna, perspettivi differenti, timelines differenti, kif nistgħu nissimplifikaw, kif nistgħu nagħmluh universali kemm jista' jkun. U rajna speċi jiena bdejt nħares li ġeneru, pereżempju, hemm element ta' crime, li forsi fir-romanz huwa iktar sottili, ma forsi nistgħu noħorġu at the forefront. Semmejt li l-adattament li għamilt ngħid ta' Clara Zoppardi, imma dawk ngħidlu l-ewlieni kien Camilla. Hemmhekk ukoll hemm dak l-aspett hemm l-istorja, hemm il-speċi heritage ġo l-istorja oriġinali ta' Carmilla ta' Joseph Sheridan Le Fanu. Allura given l-istorja ta' Claire hija pratikament żewġ monologi li ovvjament film mhux se jkun daqshekk dinamiku li tagħmilhom dak il-mod dirett, dik l-adattament dirett. Ħadna element mill-istorja ta' Sheridan Le Fanu, ġifieri hemm dal-heritage ta' adattamenti wkoll, ġifieri ovvjament Carmilla kien hemm ħafna adattamenti tiegħu. U ħriġna il-protagonist li ma jeżistix fl-istorja ta' Claire, ma jeżisti ovvjament verżjoni differenti fl-istorja ta' Sheridan Le Fanu li kitbet sekli ilu qabel Dracula, ġifieri bħala storja ta' vampiri. U dak kien mod ta' kif l-istorja issir iktar konkreta bħala film u fej dal-protagonist huwa stand-in tal-udjenza għax tidħol fid-dinja ta' Camilla hi stess. Ġifieri dawn huma ġust żewġ eżempji ta' kif ċertu bidliet, anke bidliet radikali iddu jsiru biex l-adattament ikun konkret kemm jista' jkun u li jagħmel sens għal ġeneru ġdid. Għax pratikament huwa proċess ta' traduzzjoni pratikament. U kif kienet l-esperjenza tiegħek mal-awturi? Kellek xi ħadd li qallek hawn x'għamilt biex hawn xi ħriġ tawek. Jew kif kienet wara l-esperjenza tiegħek magħhom? Le, jiena kont lucky li qatt ma kelli daw encounters negattivi ħanejdu hekk. Ġifieri dejjem kienu kuntenti b'dak li ħareġ sakemm dak li qaluli, ġifieri mbagħad ma nafx behind closed doors. Kemm ma stħaw xejn. Però tal-kritika f'Malta. Ekku, torbot ma' dak li qedna qabel. Però anka kif x'qed jiġri fiż-settur tal-films? Ġifieri inti tara li hawn żmien ta' opportunitajiet li qed jinfetħu anke biex forsi jagħtu iktar exposure universali kif poġġejt inti stess għal anke għall-letteratura Maltija permezz tal-films jew hija xi ħaġa iktar kaotika mingħajr policy u viżjoni vera għal xiex għandna qisu jkollna l-ambizzjoni bħala kultura, bħala politika kulturali. Bħalissa ġifieri qegħdin f'daqsxejn ta' sitwazzjoni ta' wait and see wkoll għax il-fond tal-film li kien taħt il-Film Commission issa se jaqa' taħt l-Arts Council. Li tista' tkun interessanti ħafna skont kif isiru l-affarijiet. Għax il-fatt huwa li hemm ħafna opportunitajiet għan-nies li jaħdmu fil-films mill-element ta' servicing, ġifieri productions kbar tal-Hollywood li jiġu f'Malta biex jużaw il-Malta bħala set, bħala location. Imma bħala films lokali hemm daqsxejn ta' nuqqas ta' support u meta kumparat ma' pajjiżi oħrajn, anke pajjiżi żgħar bħalna li tillimitak ħafna. U anke jekk tara ċertu fondi Ewropej
dak li jirrikjedu aħna m'għandniex. U aħna huwa diffiċli ħafna li filmmakers Maltin jidħlu ġo dak is-suq, jidħlu ġo dak il-kuntest. Ġifieri hemm challenges kbar għax il-film, partikolarment il-film, jekk qed ikkumpara ma' setturi oħra, jirrikjedi ħafna flus. Anka aħna ngħidu film low budget huwa kwalunkwe film li huwa taħt il-miljun jew 2 miljun, ġifieri ħaseb wara. Hemm ħafna, ovvjament hemm xi nies li qed jippruvaw jimbuttaw bl-inizjattiva tagħhom personali, imma ovvjament din għandha il-limiti tagħha. Ġifieri hemm challenges kbar u nispera li ċertu policies jitlu li jgħinu il-filmmakers lokali li jridu jagħmlu films lokali mhux ġast jagħmlu fis-servicing. Jien minn kif jidher li jien isu każ ieħor minn dawk il-ħafna inkluż meta niddiskutu anke l-lingwa Maltija illi dejjem inġibu l-iskuża li aħna żgħar wisq u li qisu mentri l-fatt li aħna żgħar anzi rridu ninvestu iżjed fil-film li huwa tant lingwaġġ universali li jista' b'xi mod itina ħafna iżjed exposure minn forom l-oħra tal-arti. Hekk tara l-każijiet ta' pajjiżi bħal Iceland, pereżempju, li għandhom kuntest kulturali anke fil-films ħafna iktar ħaj. Din hija ċara, ġifieri hemm bżonn long-term vision u hemm bżonn investimenti sostanzjali, ġifieri din tkun da xejn sfortunatament culture shift, u culture shifts nafu li ma jsirux mill-lum għal-għada. Ġifieri u anke mbagħad anke nistgħu nitkellmu fuq is-suġġett u x'tip ta' films iridu joħorġu, eċetera, dan din hija diskussjoni vasta ħafna. Jiġifieri hemm ħafna xogħol xi jsir, bażikament biex inżommuha qasira. Teo, inti titkellem il-Malti mod perfett, però tikteb bl-Ingliż. X'inhi r-relazzjoni tiegħek mal-lingwa? Nikteb l-Ingliż għax dejjem rajt l-Ingliż u dejjem speċi referenzi kulturali tiegħi kienu għall affarijiet bl-Ingliż u studjajt l-Ingliż fl-Università, eċetera. Ġifieri dejjem ħassejt li din hija l-għodda primarja li għandi. U għalhekk ir-relazzjoni tiegħi mal-lingwa hija wkoll waħda pjuttost pragmatika ngħidu hekk. Li ma l-Ingliż ukoll jogħġobni, hija lingwa flessibbli ħafna, hija lingwa playful ħafna li tista' tagħmel ħafna affarijiet biha. Imma sempliċement dawn affarijiet issa speċi ta' nature versus nurture tidħol fiha u jekk tiffoka fuq l-Ingliż ngħid in-nurture hemm kien għandi background ta' Serbjan pereżempju wkoll, imma anke hemmhekk ir-realtà hija li Serbjan tiegħi bħalissa batut ħafna m'għandi ħadd ma nitkellmu pereżempju. Ġifieri dawn huma kollha affarijiet li hemm deċiżjonijiet li jsiru m'hemm xejn naturali jew universali fiha, hemm xi ħaġa li sempliċement tiddeċiedi għax dan huwa dak li tħoss li għandek tagħmel jew li tħoss iktar komplu tagħmel. Hekk nista' dik ir-risposta nista' ntik. U fuq ix qed taħdem bħalissa hemm xi biċċa xogħol kbira li qed taħdem fuqha, xi romanz ġdid? Dejjem l-aħħar nifoka dejjem fuq films, fuq scripts. Ix-xogħol ewlieni li speċi li nkarkar bih das sentej 3 snin huwa script fil-fatt fuq familti u fuq sitwazzjoni kif ġara ma wkoll darba mhux ġast fuq ommi ma fuq missieri wkoll fuq il-kuntest ta' dak bażati fuq id-dar l-appartament fejn konna noqgħod. Taslima. U ħlot storja fuq din u qed nipprova niktbu bħala feature film u qed nieħu daqsxejn break minnha issa biex ikolli ċertu distanza minnu għax ktibt draft wieħed mhux ħażin imma għandi bżonn ċertu distanza minnha l-ħaġa. U mbagħad indemita minn nagħtem ħafna kollaborazzjonijiet li ma nafx
se jsir minnhom imma pjuttost ħerqan li nkomplihom. Għax dal-aħħar tinsib ħafna wens fil-kollaborazzjoni. U naħseb ngħidlek id-dritt kieku kelli nagħżel kont nibqa' naħdem fuq modalità kooperattiva, fuq modalità ta' kollaborazzjoni għax iktar nieħu gost, hemm element iktar soċjali fiha, tista' tiżbalja iktar, tista' tagħmel brainstorming, tħoss li tagħmel xi ħaġa iktar ħajja. Ġifieri dan huwa qed nifoka fuq dejjem fil-films ukoll, dejjem film jew television. Semmejt ħarġuna semmejna ftit il-missierek u d-dar li kellkom taslima. Inti kont anka involut fil-intrapriża ta' missierek meta kellkom Kixot, missierek kienet jippubblika diversi awturi li anka ġew fuq dan il-podcast, kien ġifieri fuq il-forefront tal-letteratura Maltija. Ċertament ħajħalli vojt personali li ħadd ma jista' jimla, però hemm xi pjan biex xi ħaġa minn dak li nbeda Kixot il-bqija ta' dak li beda missierek ikompli b'xi mod jew għadu kmieni wisq biex forsi wieħed jgħid. Ma mill-aspett tal-pubblikatur huwa daqsxejn kmieni biex ndeċiedu, imma Kixot li jiena m'għadniex parti mill-board direttament, imma Kixot ħajibqa' għaddej għax istruttura hija pjuttost awtonoma jew inqas awtonoma direttament minn missieri. Forsi li hemm jekk ħanejdu hekk li hemm pjan li Kixot edebooks isir ngħidu hekk Kixot books u li titkompla b'dak il-mod. Imma kollox għadu kmieni wisq biex għax kien hemm element artiġjanali ħafna li jfisser li l-persuna involuta ovvjament hija ċentrali u din mhix ħaġa daqshekk ngħidu hekk replaceable faċilment. Ġifieri dan huwa din sfida issa li jridu niffaċċjaw kif se nkomplu dak li kien jagħmel mingħajru. Għax kien hemm element kbir ta' sena u ta' il-personali ta' Zvezdan u s-sena li kellu li ġab miegħu li kienet unika, mhux tistax tiftaħ fabbrika għalija, ekku. Grazzi ħafna Teo. Grazzi Teo ta' dan il-ħin li għattajt magħna. Napprezza immens li tajtna din l-intervista u ċertament naf li s-semmija tagħna japprezzaw li saru jafu ftit iżjed. Grazzi ħafna Karl. Ekku wasalna fit-tmiem ta' episodju ieħor ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Penn Malta. Bħal dejjem Klara Zoppardi għanitni bir-riċerka għal din il-poddata. Grazzi lis-semmija tagħna, komplu seguna nhar ta' Tlieta b'episodju ġdid Antenni Suspettużi, il-poddati mal-awturi ta' żmienna. Niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla.